Fl-2025, it-taqsima ta' road policing fih dan il-korp tal-pulizija ħarġet 7,000 kontravenzjoni marbuta ma' sewqan eċċessiv. Bl-aktar veloċità eċċessiva reġistrata s-sena l-oħra kienet ta' 186 km fis-siegħa b'karozza. Dan jirriżulta fi 3 darbit aktar ta' każijiet marbuta ma' sewqan eċċessiv meta mqabbel ma' sena qabel. Flimkien ma' dawn is-7,000 każ, l-istess taqsima ħarġet ukoll 1242 kontravenzjoni minħabba l-użu tal-mobiles waqt is-sewqan u 582 oħra minħabba sewqan mingħajr ċintorin tas-sigurtà. Dawn kienu fost 24,784 kontravenzjoni li ħarġet din it-taqsima f'sena minħabba nuqqasijiet relatati mas-sewqan. F'sessjoni ta' spezzjonijiet bl-speed guns fattart, is-Supretendent Nikola Zvella spjega ma' TVM News kif iċ-ċifri għas-sena li għadha kif intemmet juru żidiet riżultat primarjament ta' iżjed infurzar. Meta rajna il-raġunijiet li fihom jkunu hemm inċidenti fejn persuni jiġu feruti kienu 3. Kienu l-overspeeding, il-nuqqas ta' użu ta' seatbelt u kif ukoll l-użu ta' mobile phone waqt li persuna d-dessuq. U bekk żidna l-infurzar fuq dawn it-3 kontravenzjonijiet importanti. Is-Supretendent kompla jispjega kif ikun hemm ċirkostanzi li jiżviluppaw f'sewqan perikolus. Aħna nagħmlu differenza bejn crime u contravention. Il-kontravenzjonijiet li noħorġu aħna ġeneralment jinstemaw f'tribunali. Biss jkun hemm ksur ta' liġi li jkun iktar gravi. Bħal sewqan perikolus, sewqan taħt l-effett tax-xorb, bla liċenzja, bla insurance, aħna dal-persuni nresquhom il-qorti. Xi kultant ikun hemm dawk il-każijiet li tant ikunu gravi li dal-persuni jitresqu b'arrest. U kellu dan l-appell għal kull min juża triq, irrispettivament jekk hux b'vettura, bir-rota jew bil-mixi. Aħna l-appell tagħna huwa li kulħadd għandu jieħosib il-ħadd ieħor. Kemm jekk hux speed, kemm jekk hux attenzjoni u kif ukoll kwalinkwa sigurtà li toffri triq. Minn meta din it-taqsima bdiet topera f'Mejju tas-sena l-oħra sal-aħħar ta' Novembru, l-uffiċjali fiħdana wetqu 175 km ta' rondi fit-toroq u assistew fuq 679 inċident fejn persuni ġarbu xi ġrieħi. It-taqsimiet kollha tal-Korp tal-Pulizija ħarġu b'kollox 9,418 il-kontravenzjoni tat-traffiku is-sena li għaddiet, mhux biex jingħataw il-multi imma biex titħares il-ħajja u s-sigurtà ta' kull min juża it-toroq Maltin u Għawċin.